Tlesta x-xogħol fit-triq Whitland Fern, waħda mis-16 il-triq rurali f'Għawdex li ttejbu għal benefiċċju tal-qasam agrikolu u l-komunitajiet rurali. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Sindku taż-Żebbuġ Niki Saliba faħħar ix-xogħol li sar biex jittejbu it-toroq rurali. Dawn huma żewġ toroq oħra li triq Whitland Fern u triq Whit l-Abjad li ġew ingħata wiċċ ġdid bil-konkos. Hawn madwar kilometru u nofs. Ħadna fondi 315,000 euro. Ta' dan irrid nirringrazzja lis-Segretarjat Parlamentari l-Clint Camilleri għal mod li kif kien tal-għajnuna għal residenti tagħna. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri qal li l-Gvern ħaseb biex isiru mal 61 triq rurali oħra f'Malta u Għawdex bħala parti miż-żewġ miżuri biex jinbnew it-toroq rurali u biex jiġu rranġati il-ħitan tas-sejjieħ. Dawn l-istess fondi kienu tajnuna wkoll għal kunsilli lokali oħra f'Għawdex, fosthom ta' Sannat, in-Nadur, ix-Xara, Kerċem, l-Arb u Żebbuġ. Ingħad li aktar minn 1000 bidwet jibbenefika minn dan it-titjib fl-aċċess ta' toroq rurali bħalma jitriq Whitland Fern. Qal illi huwa l-impenn tal-Gvern li jkompli jtejjeb il-kundizzjonijiet, l-infrastruttura u l-opportunitajiet li għandhom il-bdiewa li jwettqu l-attività tagħhom b'mod li jilħaq l-aspirazzjonijiet u x-xewqat tagħhom, kif ukoll il-miri tal-politika agrikola komuni. Li propjament saru permezz tal-fondi Ewropej, fondi allokati b'mod apposta għal bidja ġewwa Malta u għaldaqstant permezz ukoll ta' din l-infrastruttura ġdida ser nkunu qegħdin nagħtu faċilità ta' aċċess aħjar lil bdiewa ta' dawn l-inħawi u għaldaqstant flimkien ma' fondi oħrajn li jkunu allokati anke b'mod dirett lil bdiewa tagħna qegħdin ngħinu bisħieħ lil bidja ġewwa pajjiżna anke permezz ta' finanzjamenti Ewropej. Il-Perit Camilleri saħaq illi l-Gvern se jkompli jagħti spinta l quddiem biex jimplementa infrastruttura xierqa għal bdiewa u raħħala Maltin u Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.